Fil-belt ta' Jerez de la Frontera fi Spanja minn fost aktar minn 200 xena ta' nattività li qegħdin jiġu esebiti taħt saqaf wieħed, 30 huma presepi u diorami xogħol presepisti Maltin u Għawċin, membri tal-Emanuel Għaqda Presepisti Għajnsielem. Il-wirja li diġà laqet eluf ta' viżitaturi hija opportunità tajba għal ħafna biex japprezzaw is-sbuħija, id-dettallu tradizzjoni ta' ħidmet presepisti lokali. Il-President tal-Għaqda, Paul Stellini, qal li x-xogħol ippreżentat jiċċelebra din is-sena u juri li l-presepisti Maltin ħabtuha mal-aqwa presepisti Ewropej. Din l-istedina saret permezz tal-imgħallem Spanjol Rafael Martinez Gomez meta dan sentejn ilu konna stedinnieh sabiex jiġi jagħmel kors presepistiku u teoretiku ġewwa Għajnsielem. Kors li kien innovattiv peress li hawnhekk Spanja jużaw ħafna x-xenarju Eġizzjan. Kien kors ta' 3 ijiem fejn dawk kollha li attendew setgħu jaraw it-teknika Katalana ta' kif jitaħdem din id-diorama bi stil Eġizzjan. Minn hemmhekk imbagħad Rafael xħirra li l-livell tagħna huwa għoli ħafna, tkellem ma' l-Għaqda Presepistika hawnhekk ta' Jerez u dawn għamlulna l-istedina sabiex nipparteċipaw f'din il-wirja prestiġjuża li ser itellgħu din is-sena. Sa mit-twaqqif tagħha l-Għaqda dejjem ħadmet sabiex it-teknika tal-bini tal-presepju ma jibqax dak li huwa dilettantesk imma isir iktar professjonali. Għamlet korsijiet fejn stienet 7 presepisti Malmin kemm mill-Italja u kif ukoll minn Spanja. Illum nistgħu ngħidu buxna minn quddiem li l-iskop tal-Għaqda intlaħħaq għaliex il-livell tax-xogħol fejn jidħol il-presepju kif ukoll anke l-iskultura tal-pasturi huwa ta' livell għoli u jħabbata ma' dak Taljan u anke Spanjol. Verament li l-Għaqda ħadmet sabiex poġġiet il-presepju Malti fuq il-pedestal li verament jixreqlu u li jħabbata ma' dak Taljan u anke Spanjol. Il-ħidma tal-Għaqda mhijiex biss marbuta mal-miliet imma hija tul is-sena kollha. Aħna bħala membri tal-Għaqda niltaqgħu 3 ijiem fil-ġimgħa, kull nhar ta' Tlieta, nhar ta' Ħamis u nhar ta' Sibt taħt il-Knisja ta' Għajnsielem fejn hemmhekk naħdmu flimkien, il-bieb huwa miftuħ għal kulħadd, mhux il-membri biss li jistgħu jattendu imma anke dawk li huma beginners li ma jafu xejn li jistgħu jingħaqdu magħna fi ħdan il-Għaqda u minn hemm ikunu jistgħu jitalmu it-teknika ta' kif wieħed jibni presepju. L-Għaqda sabet l-appoġġ tal-Ministeru għal-Għawdex u d-Direttorat tal-Wirt Kulturali fl-istess Ministeru biex setet tirrappreżenta x-xogħol tal-artisti volontiera Maltin u Għawċin f'wieħed miċ-ċentri l-aktar renomati fi Spanja għall-arti tal-presepju. Din hija l-5 wirja internazzjonali li l-Għaqda qed tieħu sehem fiha u tifforma parti mill-missjoni tagħha li tippromuovi l-arti presepistika Maltija madwar l-Ewropa. Il-presepi u d-diorami se jibqgħu armati sal-11 ta' Jannar. U l-istess Għaqda irregalat presepju Għawċin lill-Parlament Ewropew fi Brussell. Filwaqt li l-presepju Maltin tradizzjonalment jinħadmu bil-karta pesta, dan il-presepju sar bluzu ta' teknika moderna ispirata minn artiġjani Taljani rinomati. Bħala pasturi, minflok figurini skulturati u miżbugħajn intażlu figuri tradizzjonali tat-tafal magħmulin bl-idejn li tħallew mhux miżbugħajn u msajrin biex tintwera d-dera naturali tat-terrakotta. Il-presepju ġie inawgurat mill-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola li qalet li dan il-presepju huwa eżempju ta' kif il-wirt Malti u Għawċi jista' jkompli jikber permezz tal-innovazzjoni u tal-volontarjat u jinfirex ma' nies minn pajjiżi oħra. Għal dawn il-ġranet, il-presepju Għawċi tpoġġa fl-aktar parti prominenti tal-binja tal-Parlament fi Brussell u wara se jinżamm b'mod permanenti bħala parti mill-kollezzjoni tal-Parlament Ewropew.